Fil-11 jum ta' kampanja elettorali kien imiss li l-Partit Laburista jispjega l-proposti tiegħu dwar it-trasport. Biex ikun imħeġġeġ l-użu ta' trasport pubbliku li diġà tjieb, studenti, tfal, pensjonanti u persuni b'diżabilità jibdew jivvjaġġaw b'xejn. Dan f'miżura separata minn dik li l-istudenti jkollhom it-trasport b'superviżjoni għall-iskola b'xejn. Barra minn hekk l-użu ta' tal-linja se jkun b'xejn għal kull min jirrinunzja liċenzja tas-sewqan tiegħu b'mod volontarju. Barra minn hekk se jkun offrut Wi-Fi b'xejn fuq il-karozzi tal-linja, isir investiment f'bus shelters ġodda iktar siguri, aċċessibbli, komdi u mamra b'teknoloġija real-time li tindika f'liema ħin għandha tgħaddi l-karozza tal-linja. Se jkun hemm ukoll inċentivi biex aġenziji, dipartimenti u entitajiet tal-gvern jagħmlu programmi għal ħaddiema tagħhom biex ikollhom sena vjaġġar b'xejn. Lilin minn dan it-taxxa ta' reġistrazzjoni issir iktar vantaġġjuża għal karozzi li ħamġu inqas, jiġifieri tkun inqas mill-ħlas regolari. Fl-istess waqt, innota l-Prim Ministru, il-Gvern innifsu se jagħti preferenza għal flotot tiegħu għal karozzi li jużaw teknoloġiji hybrid bil-gass jew elettriċi biex ikun minn ta' quddiem li jiftaħ iktar dan is-suq f'pajjiżna. Barra minn dan se titnieda skema ta' scrappage fejn kull persuna li tibdel karozza antika u minfloka tixtri mutur sa 125 cc tingħata voucher ta' massimu ta' 2500 euro. Hemm ukoll miżuri dwar parking biex jitnedew proġetti ta' smart parking technology. Fil-waqt li l-Prim Ministru innota li l-Gvern mhux se jdaħħal ħlas għal parking, ġie propost li f'parkeġġi pubbliċi ikun hemm sensors apposta ma' kull post biex kull min ikun dieħel fil-parkeġġ ikollu tabella li tindikalu hemmx postijiet disponibbli. B'hekk in-nies ma toqgħodx iddur għal xejn. Permezz ta' public-private partnerships se jitħeġġeġ ukoll il-bini ta' parkeġġi għal pubbliku f'żoni ta' żvilupp. Parkeġġi li jkunu akkumpanjati bi spazji miftuħa u landscaping ta' ġonna pubbliċi. Dan isir b'inċentiv ta' taxxa mnaqsa ta' 15% għall-ewwel 7 snin toperat. Il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi spjega wkoll li hemm maħsub li jitjieb it-trasport bil-baħar. Ħantejbu wkoll b'investiment infrastrutturali eżistenti wkoll se noħolqu oħrajn ġodda, pereżempju minn Buġibba, Taġbiex, San Ġiljan, Istiema u Smart City, u anki wkoll f'dal kuntest ukoll għawdex se jkollu konnessjoni tal-Fasferi. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici innota kif il-poplu kien tilef il-fiduċja fis-sistema tal-wardens. Għaldaqstant, wara tibdil fis-sistema, issa imiss pass ieħor. Il-pass li jmiss issa hija illi mmorru għal proċess fejn il-gwardjani lokali infushom jiġu trasferiti għal mal-Aġenzija dwar l-infurzar lokali. Jiġifieri l-entità governattiva lesa se tilqa' lil dawn l-uffiċjali biex ikun hemm iktar effiċjenza, inqas pejjeż u sistema ħafna iktar ġusta fejn l-aspett edukattiv jingħata l-importanza li jistħoqlu. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg fakkar kif fl-aħħar 4 snin pajjiżna kiseb kredibilità mal-istituzzjonijiet Ewropej biex wettaq numru ta' proġetti fosthom il-Coast Road u tal-Kappara. Fil-fatt innota kif numru ta' proposti se jkunu propju finanzjati minn fondi Ewropej. Ġifiri il-kontratt li għanna mal-Kummissjoni Ewropea biex nutilizzaw il-fondi Ewropej jippermetti illi jisiru dawn l-inizjattivi u hemm istituzzjonijiet oħrajn bħal Bank Ewropew tal-Investiment illi huma ħerqana li jkomplu jaħdmu Malta b'mekkaniżmi differenti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif dawn il-miżuri għandhom jittieħdu fil-kuntest tal-proposta li t-toroq kollha jiġu rranġati fi żmien 7 snin. Innota kif qed tiġi proposta qabża kbira li parti kbira tal-popolazzjoni tgawdi minn vjaġġar b'xejn bit-trasport pubbliku. Temm jgħid li dawn il-miżuri jista' jipproponihom għax in-nefqa hija kkalkulata fi programm li mhux lilin minn dak li hu raġjonevoli. Kuljum qegħdin nisimgħu il-kap tal-Oppożizzjoni illi meta qed jagħmel xi tip ta' pledges mhux qed jagħti il-costings tagħhom u mhux qed jgħid minn fejn ġejjin il-flus. Aħna qegħdin ngħidu b'mod ċar kemm jiswew l-affarijiet minn fejn ġejjin il-flus. Aħna qed naġixxu b'mod responsabbli. We will not go down a race to the bottom. Mhux ħankunu qegħdin nagħmlu xi tip ta' arkant ta' pledges għax ħadd ieħor jgħid ħaġa, aħna nippruvaw nagħtu iktar. Aħna nagħtu dak li nemmnu lil pajjiż jiflaħ biex il-pajjiż jibqa' miexi l qudiem.